Fl-aħħar 24 siegħa 53 persuna oħra ir-riżultat pożittiv għal Covid-19, bit-total ta' każi bekk jitlaq għal 35,774. Minnaħa l-oħra 50 persuna huma meqjusin li fiequ fil-waqt li fortunatament ħadd ma telef ħajtu fl-aħħar sigħat kawża tal-pandemija. Bekk l-ammont ta' każi attivi issa tela għal 667 fil-waqt li l-att ta' persuni li qegħdin jingħataw kura fl-isptar Mater Dei żdied għal 41, bit-tlieta minnhom qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Madankollu fl-aġġornament fuq Facebook, il-Ministeru tas-Saħħa qed jibqa' ma jagħtix informazzjoni dwar il-kundizzjoni ta' dawn il-persuni jew jekk dawn intlaqtux mill-varjant Indjan li qed jinfirex mingħajr kontroll f'diversi pajjiżi. Minnaħa l-oħra l-Ministeru qal li s'issa huma 791,240 il-persuna li tlaqmu kompletament kontra l-Covid-19 f'pajjiżna.